Is-suq tal-Belt binja li tant kienet tradizjonali Maltija. Illum insibu il-ikel mill-dinja kollha huwa imma hawnhekk qed naraw l-ikel tradizzjonali Malti ftit minnu b'naqra twist. Sa nispjegalkom x'hawn. Hawnhekk għandna il-pastizzi magħmulin bil-puff pastry. Xi ħaġa naqra differenti lemon meringue pie ġo il-laġina. Pastizzi, nerġgħu pastizzi, irid naraw mhuwiex tradizzjonali. Dawn tal-irkotta u ċikkulata. Jiġifieri dejjem xi ħaġa differenti. Hawnhekk għandna t-torti tat-tiġiġ u l-curry u tat-ton taż-żejt u spinaċi tradizzjonali Malti. Xi ħaġa differenti. Tradizzjonali Malti pastizzi imma mimlin bil-pulled pork. Jiġifieri xi ħaġa veru trendy, veru ġdida, imma fil-pastizzi din id-darba. Pastizzi tal-irkotta u s-salamon. Pastizzi tat-ton taż-żejt u spinaċi. Il-pastizzi magħmulin b'mili differenti, dawn huma tat-chicken curry, tat-tiġiġ bil-curry. Varjetà kbira ħafna nistennejt. Imbagħad hawnhekk għall-assatat tradizzjonali Malti. Qed naraw ukoll l-ikel mit-Turkija li tant sar popolari għal Malta. Fil-Millied aħna lejlet il-Millied dejjem immorru l-qudiss. So ovvjament tis-sena bil-COVID restrictions nisperaw li wkoll nkun innexxielna nagħmluha. Imbagħad wara jiena kolli naqra xogħol x'nagħmel għaliex il-mara toqgħod kwieta, it-tfal joqogħdu kwieti u jien nagħmilhom il-breakfast. Jiġifieri full breakfast, jiġifieri bil-bacon eggs. U għazom, ħafna affarijiet oħrajn ma sax ngħidu kemm għax inkella kulħadd ikun irid jiġi. Imma le, hija xi ħaġa nieħu pjaċir nagħmel, ikun tard bil-lejl, allura dik id-dar tkun hekk rieħa sabiħa ta' ikel u nagħmlu l-Christmas breakfast. U mbagħad nibqgħu naqra riqdin, għaliex ovvjament ikun rqadna tard, u mbagħad imorru niklu. Sa din is-sena rridu naraw jekk niklux hawn fil-ġenituri jew inkella niklu xi waħedna id-dar. Għadna ma ddej tiġi.
Ovvjament din is-sena se tkun differenti, hija sena waħda, nafu li din il-pandemija darba tgħaddimana, però din is-sena importanti għajna kanamel li aħna qatta l-Millied u l-ewwel tas-sena flimkien mal-familja tiegħi żgħira li mhijiex żgħira ħafna x'għandi tliet tfal, però limitata għal dak it-tip ta' nukleu. Dan huwa mhux biss is-suġġeriment tal-awtoritajiet tas-saħħa, però is-suġġeriment li verament jagħmel sens biex naslu lejn tarf din il-pandemija tal-COVID-19. Il-messaġġ tiegħi huwa wieħed ovvjament ta' tama. Dan il-perjodu li għaddejjem minnu wasan l-aħħar tiegħu il-vaċċin qiegħed magħna u allura importanti li neqgħu soldi ma' xulxin b'rispett lejn xulxin imħabba kbira, speċjalment lejn l-anzjani u l-vulnerabbli, biex naraw illi minn hawn u ftit ieħor meta kulħadd ikun vaċċinat, kulħadd ikun protett minn dan l-inbirek virus, inkunu nistgħu verament nibdew ngħixu l-ħajja normali fejn nistgħu nambraċċaw il-xulxin u nistgħu nkunu iktar vixin tal-maħbubin tagħna. Il-messaġġ tiegħi huwa wieħed. Kemm importanti li mhux biss f'dan il-perjodu tal-Millied imma matul is-sena kollha nagħmlu rispett lejn xulxin. Nemmen ħafna fir-rispett reċiproku li mhux biss jiena narak u nkellmek imma nirrispettak li nifhem li inti mhux biss qed tkellimni għaliex aħna huwa importanti li nitkellmu ma' xulxin u li naqsmu ħsibijiet ma' xulxin imma nirrispettaw il-xulxin. Il-kelma rispett naħseb is-sena dieħla jridu ntuha ftit iktar importanza.
iġifiri li naraw li d-min etibati nruħu rispet u nejnuħ u namlu ġaħġa apposta biex nejnu lil-min u batut jitlal fuq fil-soċjetà tagħna. Ir-rispett lej min forsi xi kultant ma nagħtux l-importanza neċessarja. Rispett politiku bejnietna li nistgħu nargumentaw, nistgħu ma naqblux fuq sibijiet, imma dejjem b'rispett lejn xulxin. Kulħadd għandu l-familja tiegħu, kulħadd għandu l-uliedu, għandu l-ħbieb tiegħu, u jekk nuru rispett lejn xulxin jiena ċert li pajjiżna jimxi ħafna u ħafna ħjar il quddiem. Signori, grazie li segwejtu il-programm illum. Nissuq tal-Belt Valletta. Nispera li ġibnilkom ftit nostalġija dwar l-affarijiet tradizzjonali Maltin. U fl-istess ħin niftakru dak li ġej ġdid f'pajjiżna ikel minn kull rokna tad-dinja. Insemmilkom u nixtieqilkom il-miliet it-tajjeb.